Il-Kummissjoni Ewropea tat 6 miljun euro f'għajnuna umanitarja lil Libja. Għajnuna li se tissarraf fi protezzjoni, f'għajnuna medika, appoġġ finanzjarju u prodotti tal-iġene. Migranti u refuġjati huma fost dawk li se jgawdu minn din l-għajnuna. Il-Kummissjoni Ewropea żidet l-għajnuna minħabba tħassib serju dwar is-sigurtà fil-pajjiż u anki l-bżonn li jkunu protetti ċ-ċittadini. Iddeskriviet is-sitwazzjoni preżenti bħala waħda li kull ma jmur qed tiggrava u ċ-ċittadini qed jiġu affettwati l-aktar minħabba l-vjolenza u t-tensjonijiet bejn il-fazzjonijiet. Huma aktar minn 2 miljuni dawk li ntlaqtu mill-kunflitt, dan fil-waqt li huma aktar minn 430,000 dawk li kienu sfurzati jitilqu mill-Libja, id-doppju ta' dak ir-rapportat fl-2014. L-akbar kriżi però edha fit-Tripli u f'Benghazi. Hawn familji qed jiġu sfurzati jinfirdu ta' kuljum, b'ħafna minnhom jispiċċaw ikollhom jibdew ħajja ġdida f'binjiet bla saqaf jew f'komunitajiet foqra. In-nuqqas tikel, ilma, mediċini u elettriku huma komuni ferm, bħalma huma komuni nuqqas ta' aċċess għall kura medika u servizzi pubbliċi. Dan anki fid-dawl li l-prezzijiet tal-ikel u affarijiet bażiċi ta' kuljum żdiedu b'aktar mid-doppju f'ħafna miż-żoni li fihom jgħixu l-aktar nies. Organizzazzjonijiet umanitarji qed iħabbtu wiċċhom ma' diffikultajiet kbar, l-aktar sabiex jilħqu kull komunità Libjana. Ir-reazzjoni tal-Unjoni Ewropea somma mogħtija mill-Kummissjoni Ewropea li minn nofs is-sena li għaddiet sal-lum tlaħħaq 8 miljun u 500,000 euro hija waħda pożittiva. Somma li kapaċi tindirizza l-aktar bżonnijiet akuti li mhux biss jinkludu ikel u xorb iżda anki assistenza psikoloġika.